Merħba, jiena Mark Xkembri, mill-Mult ta' Communications Authority u l-Mult tiegħi huwa ta' Project Coordinator. Is bħala l-proġett bismart online qed ngħidu community sessions li ħajkunu bażikament huma laqgħat ta' informazzjoni dwar l-użu tal-internet. Illum nafu li l-wol importanti tal-ġenituri fejn jidħol l-internet, speċjalment ma' tfal. Illum nafu li tfal qed jużuhom kollu jkunu fuq l-internet, allura importanti li l-ġenituri kif ukoll in-nannit jkunu jafu qegħdin jagħmlu t-tfal fuq l-internet. Sfortunatament fuq l-internet hemm affarijiet ħżiena bħal hemm il-pożittiv hemm il-ħżiena. Allura permezz ta' dawn il-community sessions ħnoffru laqgħat ta' informazzjoni biex naġġornaw u nifhmu u nispjegaw il-ġenituri x'għandhom jagħmlu. Bażikament dawn il-laqgħat ta' informazzjoni ħajkunu qed jgħallmu u jedukaw lill-ġenituri fejn jitlu social networking, speċjalment fejn jidħol il-Facebook, kif ukoll ħajspjegaw kif tuża online gaming, l-emails, tablets u l-smartphones. Ukoll xi ħaġa li hija importanti ħajspjegaw il-ġenituri x'mandhomx jagħmlu tfal, speċjalment fejn jitlu cyberbullying, sexting u grooming. Tajb li ngħidu forsi l-aħħar żewġ kelmiet huma kliem naqra ġdid u forsi mhux kulħadd jaf eżattament x'jfissru. Fejn jidħol sexting qed ngħidu qed infissru meta jkun hemm qed isir permezz tal-messaġġi jkun hemm jew kliem jew ritratti relatati mas-sess. Fejn kelma grooming tfisser meta jkun hemm persuna adulta fejn qiegħda tħajjar minorenni biex jidħlu f'relazzjoni sesswali. Jiġifieri importanti li ovvjament imbagħad daw il-laqgħat il-ġenituri jew in-nannied jew min ħajattendihom ħajtgħallem iktar x'jfissru daw l-affarijiet u ħajkunu jafu x'mandhom x'jagħmlu t-tfal tagħhom fuq l-internet u kif għandhom jevitaw dawn l-affarijiet. Dawn il-laqgħat ta' informazzjoni ħajsiru fil-Kunsill Lokali f'Malta u f'Għawdex. Min jixtieq ikun jaf li ma' Kunsill Lokali ħajoffru dawn it-tip ta' laqgħat, kull mandu jagħmlu huwa jċempel lill-MCA fuq 21255495. Jew jidħol fil-website tagħna bismartonline.org.mt. Hemmhekk ħajsib il-kunsilli lokali kollha li qed jieħdu sehem f'din l-iskema wkoll tip ta' informazzjoni oħra. Tajjeb li ngħidu li l-applikazzjonijiet jagħlqu l-ġimgħa l-4 ta' April. Għal daqstant għal minnu interessat l-ewwel ċempel lilna u bagħad iċempel il-kunsill tiegħu jew li xtiequ u japplika direttament hemmhekk. Il-Malta Communications Authority itħeġġiġkom biex tattendu għal dawn il-laqgħat ta' informazzjoni. Inselmilkom.